Olandiż ta' 26 sena li joqgħod il-mellieħa jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ l-ħabta tas-sija ta' filgħodu fit-triq is-Salina fin-Naxxar. Minn stħarriġ preliminari tal-Pulizija irriżulta li kien hemm ħabta frontali bejn Peugeot 106 misjuqa minn mara ta' 23 sena minn Rabat Għawdex u taksi Fiat Doblo misjuqa minn raġel ta' 25 sena minn Witilajn. Passiġġier fil-Peugeot kien hemm il-barrani ta' 26 sena li fl-inċident inqabad fil-vettura u kellu jinħareġ mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Tim mediku assista lil dawk involuti fl-inċident fejn ix-xufier tat-taksi ġie ċertifikat li sofra ġrieħi ħfief filwaqt li mara ta' 28 sena miswieqi li kienet fil-Fiat miegħu ma sofrit l-ebda ġrieħi. Il-kundizzjoni tas-sewwieqa Awċija ta' 23 sena għadha mhijiex magħrufa e kif it-tobba qed jistennew riżultati ta' testijiet mediċi. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Ent Nivella li ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta li ġiet appuntata. Mara ta' 75 sena minn Rabat Għawdex tilfet ħajjita il-ħadd filgħaxija. Kien għall-ħabta tal-5 tal-ħadd filgħaxija li l-Pulizija ġiet infurmata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha e kif il-mara li kienet qiegħda tom f'Marsalforn ittellet l-art minn xi nies wara li ma bdietx tħossha sew. Il-vittma ttieħdet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'ambulanza, però tilfet ħajjita aktar tard. B'dan il-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Joen Vella Kuxkieri li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata.